Fl-ewwel tmien xhur tas-sena 381 pazjent ġew bżonn kura barra minn Malta fi kważi 500 eventwalità. Minkejjel il-maġġoranza ta' dawn il-pazjenti nataw il-kura fl-Ingilterra, oħrajn ikollhom jirikorru għall-kura speċjalizzata f'pajjiżi u f'isptarijiet oħrajn. L-Isptar Mater Dei għandu ftehimet ma' ċentru t-eċċellenza f'Milan li speċjalizza fil-fwiet, sptar f'Palermo fejn isiru operazzjonijiet tal-pulmun u sptar f'Heidelberg fil-Germania fejn isir il-proton beam therapy. Charlene Fenech, mill-uffiċċju li ħossib il-kura barra minn Malta fl-Isptar Mater Dei, spiegat il-proċess ta' loġistika f'dawn il-każijiet. Namlu kuntat ma' l-isptar, ninvolvu anke l-ambasċata biex nġibu l-appuntamenti, ma' li jieġi l-appuntament jieġu bukjati biljetti, accommodation, transport, nella jeżjaw ħafna ma' Putinu Community Chess Fund li jitħlu fej aħna ma' nistawx naslu, sama' jasal biex jitlaq. Hija fissret l-importanza ta' sinerġija ma' diversi partijiet oħra, fosthom l-uffiċċju tal-passaporti, li jintervjenu f'każijiet ta' emerġenza. Nella jeżjaw Maler Malta għall-biljetti ħafna drabi jagħmlu eċċezzjonijiet biex jgħinuna biex il-pazjent jitlaq. Inkella jekk il-pazjent mhuwiex fi stat li jitlaq fuq l-Air Malta nġibu Air Ambulance. Dan mhux dejjem ikun possibbli u kif spjegat Fenech din hija biss waħda minn fost ħafna sfidi li l-uffiċċju tagħha iħabbet wiċċu magħhom. Sfidi oħra bħal meta ma jkunx hemm seats fuq l-Air Malta jew ma jkunx hemm sodod fl-isptarijiet ta' barra. Trid iżżomm f'moħħok li inti qed titkellem ma' persuna li probably mhix qed tifhmek għaliex ikun għadhom kif ħadu xokk għadhom għalihom li ħad titlaq minn pajjiżek biex mur f'pajjiż ieħor treatment huwa xokk doppju. Qalet li kull pazjenti bagħti, iż-tfal iġibu magħhom aktar uġieħ għaliex ħafna drabi tiġi affettwata l-familja kollha u l-ġenituri kollu maħallu warajhom lil uliedhom l-oħra. Każijiet ta' tfal se jew għax jien għandi tifla ta' żgħira imma jisek awtomatikament anka inti xi tkun ma' l-familja tiegħek tibda tiftakar fihom dawn il-każijiet. Temetajt li għalkemm xogħla mhux faċli tagħmlu b'imħabba kbira għaliex temmen li l-irwol tal-professjonisti imur lilin mill-kura medika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.